Il-Pulizija qed tinvestiga allegazzjonijiet li qed isiru fuq il-mezzi soċjali fejn qed ikun iċċirkolat messaġġ ta' individwu li qed ibih tag li permezz tagħha wieħed ikun jista' jsuq vetturi b'wideplate f'pajjiżna mingħajr ma jkollu liċenzja tas-sewqan. Informazzjoni waslet għand Net News tindika li dawn huma tags falsifikati u allura dan kollu jindika li jekk sewwieq ikun qed idur fit-toroq ta' pajjiżna b'dawn it-tags qed jagħmel hekk b'mod illegali, dan apparti il-periklu serju li qed jakkawża. U biex l-affarijiet ikomplu jikkomplikaw ruhom dawn it-tags għandhom il-logo ta' Transport Malta fuqhom. Kif in il-prassi f'pajjiżna sabiex sewwieq jingħata liċenzja biex isuq vettura ta' tip LPTV, jiġifier Light Passenger Transport Vehicle, irid isegwi kors u tinġib il-fedina penali min-naħa tal-Korp tal-Pulizija wara talba li tkun saret minn Transport Malta. U evidenti li dawn il-korsijiet mhumiex isiru u bi ħlas ta' 500 euro tkun tista' takkwista tag biex issuq vetturi tal-passiġġieri mingħajr ma tintalab biex tagħmel ebda test. Mhux tabxejn li f'sena u nofs inħarġu madwar 1600 wideplate għal vetturi, dan skont ċifri impoġġija fil-Parlament din il-ġimgħa. Net News bat numru ta' mistoqsijiet lil Transport Malta fejn fost oħrajn staqsejnhom jekk jafux b'dawn l-allegati abbużi li qed isiru minn persuni mhux magħrufa u dwar x'tip ta' infurzar qed isir fil-konfront ta' dawk li qed isuqu mingħajr liċenzja. Fir-risposta tagħha Transport Malta qalet li jekk kif saret taf b'dawn l-allegazzjonijiet talbet l-intervent tal-Pulizija biex tinvestiga. Qalet ukoll li l-awtorità se toffri l-kollaborazzjoni sħiħa tagħha f'din l-investigazzjoni. Net News bat ukoll numru ta' mistoqsijiet lill-Korp tal-Pulizija fejn staqsejn jekk il-Korp ħax passi legali fil-konfront ta' dawn il-persuni u jekk għandux statistika ta' kemm hawn sewwieqa f'pajjiża li għandhom dawn it-tags. Ir-risposta li ngħatajna kienet li l-Pulizija qed tinvestiga dawn il-messaġġi qed jiġu ċirkolati fil-mezzi soċjali.